Dun George kien raġel twil, jimxi b'pass kbir imma bil-pawsa. Kemm xejn inklinat il-qudiem u bajneħ baxxi, minn barra meta kien jaqsam it-triq jew ikellem u jgħallem lin-nies. Qatt ma kien jidher maġġel u meta kien iterraq fit-triq, kien jagħti l-impressjoni li kien sejjer jagħmel il-ġid. Ma kienx idħollok f'rasek li kien sejjer jirrikreja ruħu, lanqas li se jagħmel passiġġata, imma aktarx sejjer jagħmel xi pritka, jew inkella se jżur xi marit, jew sejjer f'xi dar tal-għaqda tiegħu biex jgħallem it-tfal jew is-soċi tal-mużew. Kien għadu kbir ta' tferfix, l-aġitazzjoni u x-xogħol żejjed. Kollox f'ħinu u f'waqtu kien jgħid, u l-prinċipju li jmexxih kien dak bil-Latin li min jaf kemm għalmu lill-oħrajn. Age quod agis, għamel dak li qed tagħmel. Għalkemm ma kienx jaġġel kien ilaħħaq u jagħmel ħafna ħidma bil-pariri, bil-prietki lil kull xorta ta' nies, fil-ftuħ ta' oqsma ġodda, bil-kwantità ta' kidba, u madankollu kien isib il-ħin biex iqaddes u jitlob il-brevjar fit-tul. Dun George kellu ħajja ordinata għalkemm mhux bil-fors organizzata. Kellu l-isforz uman f'dak li jagħmel, iżda fuq kollox kien doċli għall-ispirazzjonijiet tal-Ispiritu Santu. Dun George kien żagħżugħ marradi, u stess kien jgħid li meta kien tifel kont qisni tiġi ġamaxxa, u meta kienu jażlu tfal għall-logħob lilu kienu jħalluh l-aħħar, u billi kienu jbassru li minnu l-ebda tim ma kien se jieħu xejn. Wara li kien jintgħażel kulħadd kienu jgħidu lil George ħoduh b'xejn, speċi ta' bik u mingħajrek fejn aħna nibqgħu. Meta kien se jordina qassis, marat marda serja fil-pulmuni. M'għandniex xi ngħidu missieru s-Sur Vincenz ġablu l-aħjar tabib ta' dak iż-żmien, il-Professur Enrico Meli. Dan għata qalbu minnu u l-Sur Vincenz qallu imutlek żgur għax għandu pulmun wieħed diġà spiċċa. Toqgħodx tonfoq flus fuqu u tixtrilu xejn, la kalċi u lanqas pjaneta. Id-dinja kienet firditu saħansitra minn saħħtu fl-isbaħ żmien tal-ideal kif ukoll tal-età tiegħu. Imma hu diġà kien jaf dal kollox fih dan il-missier tas-sema u għajnejh kien tefaħħom fissi għal ħin twil fuq il-kwadru kbir ta' San Giuseppe qiegħed jindokra lil Ġesu. U stess kien jgħid li ma jafx kif ġietu biżżejjed saħħa biex imur ħalli jirċievi l-ordinazzjoni sagra ta' saċerdot. Kien jitweġġa u baqa' jsemmija din il-ħaġa meta fi żmien li beda jwaqqaf fis-soċjetà tiegħu xi wħud kienu jgħidu dan għadu kemm qam minn marda u moħħu ħfief, u kienu jdawru 3 iswaba fejn rashom biex jiddiskrivuh bħala li moħħu mar. Kien jgħidli din kienet ħaġa kbira wisq, għax li għadduk ta' miġnun ifisser li tagħmel x'tagħmel ma tkunx ta' min jaf dak jew jemmen dak li tgħid. Kont naraħ kuljum sejjer bil-mixi mid-dar tiegħu fit-triq ir-Rjali fil-Ħamrun għall-Istitut ta' Fraddigu li kien jiġi wara d-dar tiegħu fejn kien imur iqaddes. Lill-abbati kien jgħidlu ipoġġi bil-qiegħda biex jekk idum ma jgħejjiex. Wara kien jilqa' n-nies matul in-nofs tan-nar kollu. F'żożitu kien imur kull imkien bil-mixi għax ma kienx hawn kumdità biex tmur minn post tal-ieħor. Meta kien isib xi rikba anki fuq karrettun, ma kienx jiddejjaq jirkeb. Meta beda t-tram kien jużah u aktar tard kien jirkeb il-karozzi tal-linja wkoll bħal popli komuni. Min jaf kemm drabi kien jiġi anke fix-xuħitu fil-qasam ta' Fleur de Lis bil-karozza tal-linja u jsib il-bieb tal-qasam magħluq.
Allura kien ipoġġi bil-qiegħda jistennina ġejjin mill-passiġġata. Fl-aħħar ta' ħajtu ġieli talab lis-Sur Tony Aġus li jieħdu ftit saħdejn il-baħar fil-kwiet biex joqgħod jgħeda quddiem il-firxa tal-baħar li quddiemu kien iħobb jgħid: "Gbaru tal-għaġeb huma l-opri tiegħek u Alla li tista' kollox." Wiċċu kien sabiħ u bajdani u jagħti fir-roża. Għajnejh kbar kannella skuri u xaru maqtuħ. Biss kien ikollu ċirka jew tonsura li normalment kienet ftit ikbar minn tal-qassisin l-oħra. Ma kienx qaraj. Kien żgur li jieħu pjaċir iżomm xaru baxx, bimħabba lejn Ġesu nkurunat bix-xewk, kif kien ħobb jirrikmanda lil kull min ma kellux raġuni biex joqgħod jirranġa xaru. Idejh kienu twal bħal saqajh, imma subajh kienu jimpressjonawk bit-tul tagħhom u bil-mod li bihom kien jesprimi ruħu, speċjalment meta kien jagħmel 4 tiswaba u jgħajjad: "4 ijiem għadna fuq din l-art." Jew meta kien iqum bil-wifqa u joħroġ idejh biex ibierek il-ħelu, il-kuruni, il-kurċifissi u l-ilma. U wara bit-3 tiswaba kien imissku l-oġġett li jkollu qudiemu għad-berik. Jimpressjonak ukoll kien meta kien jagħmel 3 tiswaba jħarsu lejk min-naħa ta' quddiem biex inti twieġbu b'sebak wieħed u hekk issir stqarrija tal-fidi bil-ġisem fil-misteru ta' Alla wieħed fi 3 persuni. Kien bniedem prattiku sakemm kollox ikun modest u ma jdennisx ir-ruħ. Infatti wieħed saċerdot novell kien sejjer ispeċjalizza fl-istudji barra minn Malta. Kien liebes il-clergyman ħaġa li dak iż-żmien ma kontx toħlomha. Xtaq imur għand Dun George biex ibierku u malli dan daħal skuża ruħu tal-li ma kienx bit-tonka. Dun George ħares leħu qallu: "Din x'fiha daqskemm int liebes onest." Qatt ma niftakru b'xi suttana ħadra kif hawn min qal u lanqas berqajja finta. Naf li huwa kiteb li nibqgħu nużaw oġġett sakemm jista' jservina għall virtu tal-faqar, imma qatt ma rajtu jagħmel xi ħaġa apposta biex jidher fqir. Iż-żarbun tiegħu kien wieħed minn dawk tas-suldati. Tawlu wieħed li kien errandu u li kien inqabad bil-lieva, is-Sur Victor Briffa Brinkati. Minn mindu daħlu f'saqaħ Dun George dan iż-żarbun qatt ma rat ikkapolix fuqu. Ġili oħtu jew Nelly Bartolo ippruvaw jieħduhulu meta jkun jistrieħ biex inatfuh, iżda hu qatt ma ħallihom. Xtaqt kont naf impinġi biex inħallilkom bid-disinn u l-kulur il-bixra ta' missierna Dun George. Imma ippruvajt bil-pinna nħażżes ftit skizzi ta' dan is-saċerdot tant ħelu f'imġiebtu. Min ma jafux forsi jaħseb li kien se jara xi bniedem li jagħmel kollox b'ċertu eżattezza, kif spiss pinġewna l-qaddisejn. Ftit naf nies li kienu daqshekk umani, mingħajr l-ebda reċti, daqshekk trasparenza bħalma kien Dun George. Tassew li l-ġisem kultant kien jieħu sura oħra meta l-ispirtu jikkomunika minn ġewwa, għax il-bniedem wieħed huwa, imma mill-bqija kien tant qrib ta' Alla li ma setax ikun aktar qrib tal-bniedem. Kien tant jikkomunika ma' Alla li kien l-iktar wieħed li stajt jikkomunika miegħu. Kien tant jiġbaħ lil Alla li kulħadd kien ifittxu biex jurih Alla xi jrid jgħidlu. L-ispirtu ta' Alla għamel iktar umana il-bixra ta' Dun George.